Il-ġimgħa mqazza, sawm vari u tradizzjonijiet, imma anke okkażjoni biex nagħmlu l-ġid lil ħutna fil-bżonn. Għalhekk fil-ġimgħa bejn id-Duluri u l-Ġimgħa l-Kbira, is-Segretarjat Assistenza Soċjali tal-Azzjoni Kattolika organizza l-Ġimgħa ta' Sagrifiċċju, kif qalilna s-Segretarju tal-istess Segretarjat Joe Rossi. Spjegalna li bekk in-nies imistiedna biex fis-sagrifiċċju li tagħmel tagħti donazzjoni lis-Segretarjat direttament jew f'kaxxi apposta fil-knejjes madwar Malta. Bekk matul is-sena tkun tista' tingħata għajnuna lil dawk l-iktar fil-bżonn. Li propju Kristu identifika ruħu magħhom, ġifieri dak li tagħmlu mal-iżgħar fostħuti qegħdin tagħmluh miegħi. U din hija l-kampanja li nagħmlu ma' dawn il-ġranet, ġifieri hemm l-element li wieħed jagħti allura minn dak li jkun issagrifika minnu jagħti lotja ta' flus biex propju matul is-sena s-segretarjat ikun jista' jgħin lil dawn il-familji fil-bżonn. Rossi spjegalna li fil-fatt is-Segretarjat Assistenza Soċjali Azzjoni Kattolika twaqqaf biex jgħin lil dawk l-iktar fi bżonn materjali. Biss imbagħad bl-għajnuna ta' professjonisti jingħataw għajnuna iktar holistika skont il-ħtiġijiet tagħhom f'każijiet li ġieli jinkludu mart jew nuqqas ta' ħiliet. L-idea hija dejjem illi tgħin il-persuna tiżviluppa il-potenzjal kollu tagħha. Jekk għandha 5%, tagħti dak il-5% u inti tkompli tgħinha. Dejjem b'attenzjoni lej id-dinjità tal-persuna. Matul is-sena huma l-mijiet li jagħmlu użu mill-għajnuna tas-Segretarjat li organizzaw ukoll ħarġiet ta' kuljum għall-anzjani li minħabba problemi ta' mobilità jispiċċaw iżolati. Rossi innota li minkejja l-isforzi kollha tal-Gvern, aġenziji u għaqdiet mhux governattivi, il-problemi fis-soċjetà jibqgħu. Semmilna każ ta' li ħassitha ħażin għaliex minkejja s-suġġerimenti tat-tobba mhux dejjem tkun tista' toffri ikel sustanzjuż lil uliedha. Għaldaqstant l-appell biex inkunu iktar sensittivi għal dawn ir-realtajiet u nagħtu l-appoġġ tagħna f'inizjattivi bħal ġimgħa ta' sagrifiċċju. U hemmhekk hemm il-karba verament tal-persuna fil-bżonn. U naħseb is-soċjetà tkun attenta qegħdin ngħixu f'soċjetà maġla ħafna, kulħadd taljenat bil-ħidma tiegħu u ma rridu niftakru li fis-soċjetà hawn ukoll minn dawn il-persuni.